Wara l-ħarġet l-aħbar li l-Power Station tal-Marsa qabżet il-limitu t-operat impost mill-Unjoni Ewropea, il-Korporazzjoni Ena Malta qalet li d-dowmien fl-eluq tal-Power Station tal-Marsa ġej minħabba tfixkil li jagħmel il-Partit Laburista. Il-kelliem ewlien il-Laburista l-Enerġija Joe Mizzi fisser din l-allegazzjoni bħala gidba assoluta. Qal li l-Gvern qatt ma kellu pjan konkret biex jagħlaq il-Power Station. U għalhekk huwa biss tortijaw li l-Power Station tal-Marsa għada t-opera sal-lum. Qalet l-ismatur tal-Partit Laburista għaxu fixkel il-proċess, mentri fir-realtà li kikum xo ma l-pjan tal-Enel Malta stess, l-estensjon ta' Power Station kellha tkun lesta fit-2009 u tibda taħdem fit-2010. Mela minna nifissa dik biss turi ċar uton l-inefiċjenza tagħhom plus il-manuvri li għamlu biex taw l-estensjoni li l-miridu huma. Tkellem ukoll il-kelliem Laburista Evaris Bartolo. U qal li l-proċess tal-eluq waqa' lura għax il-Gvern rid ibiddel il-liġi biex jaġevola lill-BWSC. Qal li l-Gvern dam 33 xahar biex ibiddel avviż legali u 15 il xahar ieħor biex jiġi aġġudikat il-kuntratt. Minnaħa tiegħu il-kelliem ewlieni għall-ambjent Leo Brinkat żvela memorandum li jintbagħat mill-kap eżekuttiv tal-MEPA Ian Stafraġ lill-Enel Malta ix-xahar li għadda. Fih wissa l-korporazzjoni li mhix qed timplimenta biżejjed miżuri biex il-Power Station tal-Marsa tħares il-liġijiet ambjentali. Fejn da għallhom ċarutont li mill-investigazzjoni li jagħmel sab illi l-korporazzjoni Enel Malta mhux biss ma kienx pożizzjoni li tagħmel il-qugħ ġdid għal kontratt niġis, imma kienet waqgħet lura anke biex iżżomm l-istandards ambjentali, speċjalment ta' saħħa ambjentali, li kienet marbuta miegħhom fil-permessa ambjentali tas-sena 2010. Semma wkoll kif il-Kummissarju Ewropew għall-Enerġija ma ltaqax mal-Kumitat tal-Affarijiet Barranin meta kien f'pajjiżna. Nuqqas li Leo Brinkat fisser bħala mossa tal-Gvern biex il-Kumitat ma jkollux l-opportunità li semma leħnu dwar il-qasam tal-enerġija f'pajjiżna.